Bħal dan iż-żmien is-sajt tat-ton ikun fl-aqwa tiegħu. Minkejja din is-sena hija waħda ibsa ferm minħabba tnaqqis fid-domanda dovuta l-imxija tal-coronavirus. Ġewwa binja ta' kumpanija ewlenija tal-ħut f'San Pawl il-Baħar kienu ssiġilati l-ewwel 5 tonniet pis ta' madwar tunnellata li se jiġu esportati barra minn Malta. Graziella Zoppardi spjegat li dan it-ton jinqabad bil-mod tradizzjonali, jiġifieri bis-sunnara. Hekk kif jinqabad dan jiġi mnaddaf u mimli bis-silġ sakemm il-prodott jasal fid-destinazzjoni finali. Hawnhekk la darba li jiġi naqtawlu rasu u dembu biex kun lesta l-esportazzjoni, ovvjament ikollok klijenti li jsaqsuk isma' batu n-nassieħ. Imma kemm jista' jkun inti iġibu aħna ngħidu dressed anke minħabba l-prezzijiet fit-trasport. L-istaġun għall-qbit tat-ton beda dan ix-xahar u jibqa' sejjer sa Ġunju sakemm ma tintlaħaqx qabel il-kwota ta' 390 tunnellata allokata għal pajjiżna din is-sena u ma biss bejn il-15 u 20 tunnellata ta' ton li jinżammu fis-suq lokali. Zoppardi qalet li l-okkażjoni tal-ewwel qabda tat-ton hija waħda sinifikanti għaliex waqt li tagħti bidu għal staġun ġdid qed tiġi wkoll fi żmien ferm delikat dan hekk kif ħwienet u ristoranti barra minn Malta nagħlqu filwaqt li l-konsum naqas drastikament. Minkejja dan il-prodott Malti xorta qed jirnexxielu jiġi esportat u mibjuħ għalkemm bi prezzijiet ferm aktar baxxi. Aħna nippruvaw kemm jista' jkun insibu dak il-market, insibu dik fejn nistgħu nibatu biex naqbdu dak il-klijent, ġifieri għax il-prodott ta' Malta infittex ħafna. Ġifieri mhux it-ton biss, kwalunkwe ħut ta' Malta, kwalunkwe prodott ta' Malta huwa mfittex. U għalkemm din is-sitwazzjoni ġiet bħal sajjetta fil-Bnazzi, Zoppardi qalet li l-ħut Malti xorta huwa mfittex sew mill-Ġappun għar-Renju Unit kif ukoll anke f'pajjiżi bħal Bulgarija. Dejjem tirċievi nies ġodda li jisimgħu b'Malta u jfittxu fuqek biex tara kif ħadd tagħmel biex taqdihom. Ġifieri huwa ħut li hawn domanda kbira għalih, imma domanda kbira meta jkun żmien tajjeb. Is-suq tat-ton lokali hija fil-bidu tiegħu għall-aħħar ta' tmeninijiet meta kumpanija Ġappuniża ngħatat 5 tonniet minn pajjiżna b'rikonoxximent għax-xogħol li wettqet fi proġetti lokali. Illum it-ton maqbud fl-ibħra Maltin sar popolari fil-kċina Ġappuniża fejn fost oħrajn jintuża fis-sashimi u s-sushi.